S.Pawl li ġabilna l-fidi lil S.Pawl li jaqadna hawnhekk flimkien. Kif nagħmlu f'kull qudiesa maħfu Ġesu ta' kemm il-darba aħna ma jgħixniex il-fidi li ġabilna l-Apostol Sirna S.Pawl. Maħfu Ġesu ta' kemm il-darba ma stinkajniex biżżejjed biex nġibu l-għaqda bejnietna. U għalhekk ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li jkun li jiena nitħabb Kristus jitna. Fiż-żaba tal-istatwa u kien hemm oħrajn. Ma' din l-istatwa wkoll sar dis-sena il-taflar tal-park tal-Kontur-il-Ġir. Dan il-park huwa antik għax għandu ċelebrazzjonijiet ta' festi, ġifieri hija xi ħaġa storika, hija l-ewwel darba. Il-ħin kollu sejrin biex naħsbu kif se nagħmlu l-festi, ġifieri intom taraw il-ġimgħa tal-festa. Taraw il-programm tal-festa ipprintjat. Ringrazzjom lilhom u lil kull min jagħti xi tip tajnuna lil Gazin S.Pawl, lis-Soċjetà S.Pawl banda Kontur-il-Ġir. Bħal kumitat tal-festa iż-żgħażagħ Rabtin Pawlin l-istess il-Gazin S.Pawl. Bħalma kienet jgħid aktar kmieni l-Arċipriet taċ-ċentenarju kemm tinvolvi ħafna spejjeż u ħafna organizzazzjoni. U kellmuni uħud u qaluli għal għajnuna finanzjarja u jiena hawnhekk fisem il-mara tiegħi, fisem il-familja għandi għajnuna finanzjarja. Donazzjoni finanzjarja li tkopri drinks għal-banda u xi ħaġa oħra li jkopru wkoll l-ispejjeż. Barra minn hekk. Id-drissin tal-Jiem tal-Apostli jagħtikom għalina il-bil-ħar tagħhom tiksbu l-wirt ta' sinżel fuqhom u tibqa' magħhom dejjem. Imbietu l-lejl in-rotta.